L-andament turistiku f'pajjiżna jinsab għaddej b'ritmu tajjeb u meta mqabbel ma' dak tas-sena 2019 li hija meqjusa bħala s-sena rekord tat-turiżmu f'Malta, in-numru ta' turisti li jażlu pajjiżna qalb tagħla fost oħrajn qiegħed dejjem jiżdied. Mawa News, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA, Tony Zara, għalli kollox jindika li sal-aħħar ta' din is-sena se jkunu ġew f'pajjiżna aktar minn 2 miljun turist. Kemm hu kif ukoll lukandi ewlenin qalu li s-sitwazzjoni hija aħjar minn dak li kienu qed ibassru. Meta bdejna is-sena f'Jannar, il-projections tagħna kienu li se jiġu 80% tat-2019 u dak il-projections nagħmluhom fuq in-numru ta' siġġijiet li jkun hemm fuq il-market u allura tkun taf more or less kemm se jiġu turisti. Fil-fatt, ġew daqsxejn iktar u ġew naħseb li nispiċċaw is-sena qrib l-84%. Intant Daniel Grima, Direttur Ġenerali tal-Lukanda Ewlenija fil-Mellieħa, qal li xhur sajfin kienu tajbin ferm fil-waqt li qed jara li l-andament se jkun wieħed pożittiv anke fix-xhur li ġejjin. Min-naħa tagħna f'dawn l-aħħar ftit xhur kellna diversi ġimgħat li konna viċin ħafna tan-numru tal-2017 u din tawgura tajjeb ħafna l-kumplament tas-sena u għas-sena d-dieħla. Min-naħa tiegħu Jesmond Debono, lukandi ieħor f'waħda mill-lukandi f'San Ġiljan, tenna l-istess sentiment u qal ukoll li kien hemm xi xhur meta saħansitra marru aħjar mill-aqwa sena għat-turiżmu f'Malta. L-ewwel xahrejn kienu daqsxejn diffiċli għax kien hawn Covid għaddej, però il-kumplament tas-sena kienet tajba ħafna, kien hemm months li kienu komparabbli ma' 2019 u kien hemm oħrajn li kienu aħjar minn 2019. Dawn in-numri pożittivi li qed jimlew b'kuraġġ is-settur tal-ospitalità fil-Gżejjer Maltin huma frott il-ħidma u l-investiment li qed isiru fil-qasam tat-turiżmu biex jiġi assigurat li l-livell f'dan is-settur ikompli jiżdied.